Il-varjant Omicron f'xi mument jew ieħor żgur li se jidħol f'pajjiżna u għalhekk il-Gvern ħabbar li se jerġa' jintroduċi l-użu tal-maskri fuq barra f'postijiet pubbliċi. Fil-fatt minn nhar is-Sibt li ġej f'postijiet pubbliċi se jkun obbligatorju li persuna tilbes il-maskra. Hekk stqar il-Ministru tas-Saħħa fl-istess jum li fih reġgħu żdiedu l-vittmi tal-pandemija f'pajjiżna. Hekk kif bejn l-Erbgħa u l-Ħamis tħabbret vittma oħra, raġel ta' 64 sena illi miet kaġun tal-COVID-19. Sabiex it-total ta' vittmi f'pajjiżna mill-bidu tal-pandemija l-hawn issa tela għal 469. Dwar din l-aħħar vittma ma ingħatat ebda informazzjoni addizzjonali. L-awtoritajiet tas-saħħa kkonfermaw li fl-aħħar sigħat kellna 81 każ ġdid ta' COVID-19 filwaqt li fiequ 107 persuna oħra. Bekk it-total ta' każi attivi issa huwa dak ta' 1336. Il-każi attivi inkludu l-pazjenti rikoverati fl-isptar Mater Dei li bħalissa huma 27 fejn fosthom hemm 4 li jinsabu fit-taqsima tal-kura intensiva. Sal-Ħamis ingħataw kważi 144,000 doża tal-booster għal kontra l-COVID. Tħabbar li perjodu ta' bejn it-tieni u t-tielet doża ser jinżel minn 6 xhur għal 4 xhur u għalhekk wara li persuna tkun ħadet iż-żewġ dożi u jkunu għaddew 4 xhur tkun tista' tapplika biex tingħata l-booster. L-awtoritajiet tħabbru wkoll il-vaċċini għal tfal ta' bejn il-5 u 12 sena se jasal fil-jiem li ġejjin u t-tilqim se jibda mill-15 ta' Diċembru. Dan meta ser jibdew jitlaqmu l-ewwel it-tfal vulnerabbli. Mhux eskluż li l-każi f'pajjiżna jkomplu tilgħin u mhux eskluż li minn ġdid jiżdiedu r-restrizzjonijiet jekk il-persuni li qed jirċievu kura fl-isptar jiżdiedu.